Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-qorti tal-appelli preseduta mill-imħallef Consuelo Sherry Herrera ħelset li żagħżugħ Awċi Brandon Sajt ta' 29 sena minn sentenza li qatel tajra protetta waqt li kien għall-kaċċa f'April tal-2022 minħabba nuqqas ta' provi. L-ewwel qorti kriminali fawdex li kienet ippreseduta mill-Maġistrat Lenard Karwana kienet sabitu ħati u immultatu 1200 euro waqt li konfiskatlu liċenzja għal sentejn sħaħ. Iż-żagħżugħ kellu jiddefendih lill-avukata Deborah Camilleri li inċidentalment ġimart il-Ministru għal-Għawdex u l-Ippjanar Clint Camilleri. Dwar dan il-każ kien ikkummenta fuq il-medja soċjali il-kap eżekuttiv tal-BirdLife Mark Sultana fejn sejjaħ lil dan iż-żagħżugħ illum innoċenti, idiota arroganti preistoriku u wkoll kien sejjaħ lill-Pulizija f'Għawdex reqdin u mnalla tkun il-BirdLife biex jinqabdu dawn il-każi. Fl-istess kitba Sultana attakka fil-beraħ lill-Ministru Clint Camilleri u akkużah li qed idajjef apposta liġijiet fil-Gżira biex ma jkun hemm l-ebda nfurzar relatat mal-kaċċa u l-insib. L-attakk kompla fuq Mart il-Ministru Deborah Camilleri, avukata bi professjoni, fejn il-kap eżekuttiv tal-BirdLife għallila li hija kompliċi ma' żewġa u mhux professjonali u għażiet jgħid li żagħżugħ kien jixraqlu sentenza ta' ħabs effettiva u li kellha tittieħidlu liċenzja l-omru. Iżda issa fl-appell imħallef Sherry Herrera notat li żagħżugħ qatt ma ġie identifikat u m'hemm xejn flatti li jorbot lill-imputat mal-każ li dwaru kien tressaq. Dan hekk kif ħadd mix-xhieda li tressqu mill-prosekuzzjoni ma kien f'pożizzjoni li jaraf lill-imputat u ma nġibet l-ebda prova konvinċenti li l-aspur protett ma setax jiġi kkaċċjat f'dak iż-żmien. Għalhekk il-qorti laqgħet l-appell ta' Brandon Sajt u revokat is-sentenza mogħtija mill-ewwel qorti u lliberatu minn kull ħtija u piena.